F'waħda mill-ewwel deret pubbliċi tal-President, l-Avukat George Abela jidher b'saħħtu u kuntent. Il-President Abela l-erba' wara nofsinhar żar il-hanger tal-Lufthansa Technik fejn se jittella l-istrina nhar is-Sibt li ġej. Il-President kellem mal-ħaddiema li qed ilestu l-aħħar preparamenti għall-avveniment tant mistenni li se jiġbor il-fondi għal nies fil-bżonn. Fil-waqt li dar mal-post, dir kuntent ferm bl-andament ta' tħejjijiet għall-għada tal-Miliet. Il-President indirizza lill-ġurnalisti u stqar li jinsab sodisfatt bir-rankatura fi tħejjijiet tal-istrina. Hekk meta ġejt hawnhekk u rajt jiena rajtu f'okkażjonijiet oħra dal-hanger. U m'iniex nara differenza b'liema sens għaliex ħadna l-ispazju kollu ta' ajruplan. Jekk mhux ukoll għall-Sulluis ukoll ftit aktar. Verament huwa impressjonanti u kumment sabiħ li smajt is-segretarja stage ta' Sanremo. Uniku dasset, uniku li sar f'pajjiżna, uniku wkoll għaliex fid-disin tiegħu bħala design, m'hemmx dubju li huwa uniku, għandek il-main stage kif qed taraw hawnhekk huwa xi ħaġa ta' kobor enormi. U l-fatt hija xi ħaġa li insistejna dwarha illi l-ispazju li hawn jiġi verament utilizzat tajjeb. Meta Favorite News taqsal il-President jekk biħsibu jqatta' jum sħiħ fl-istudio żdaqinhar tal-istrina, l-Avukat Abela ikkonferma kemm huwa kommess li jwettaq il-missjoni tiegħu. Skont il-bżonn inkunaw. Thank you. Il-volontiera tal-istrina iwrew lill-President bosta attivitajiet li hemm imħejjija għall-istrina. Barra minn hekk, il-President żar il-palk li se jkun moni b'effetti tad-dawl. Kunċett li mistenni jikkumplimenta mal-atmosfera li se tinħoloqna lis-Sibt li ġej.